Ringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Mela, minnu Dr. Peter Aġus? Grazzi tal-istedina, x'naf li intom titlu f'ħafna materji dettaljati għal benefiċċju ta' min isegwi din l-inizjattiva. Peter, jiena naħdem mal-Unjoni Ewropea. Inni naħdem hemmhekk issa aktar minn 20 sena. Jiena miż-Żejtun, tajjeb, missier ta' 3 tfal. U qiegħed fil-politika għax nixtieq nuża dak li tallimt Brussell. Brussell hija magna komplessa ħafna. Hija inti għandek 27 pajjiż, 700 u aktar MEPs. Tajjeb għandek 27 Kummissarju Ewropew. U dawna aħna Malta mdorrijin sistema pjuttost straightforward. Bdija fil-gvern li ħad iġri. Però donnu għawskiet assolut, voldri min qed jixtri l-bini llum. Il-bini mhux tiela ħafna drabi fuq l-istandards li rridu forsi 5 snin ikonna 5 snin oħra. Fatt l-ewwel punt li rridu ngħidu li din id-direttiva ma taffettwax biss il-bini ġdid, taffettwa anke bini eżistenti. Liġi oħra li se tidħol suppost fl-Ewropa hija l-end decay age. Prattikament daw iridu li l-annimali u sbqgħux jgħixu ġol gaġeġ. U din liġi qed jgħidu li ħadd applika fnik, tiġiġ. Din hija problema kbira. Ġi oħra li ħatgħaddi jew għadha kif għaddiet hija l-karozzi jridu jkunu Euro 7. Ovvjament iktar ma jkun għoli, iktar ikun aħjar, iktar effiċjenti. Malta eżempju nafu daw il-karozzi li jkunu daqsxejn kbar u hekk jaqalawlhom xi ħaġa biex għax ovvjament da peress m'għandniex toroq twal aħna jitħamġu, allura jaqalaw ilhom, però di minn Euro 5 u mbagħad tinżillek eżempju Euro 3 jekk tagħmel VRT kif suppost. Irridu ngħidu li daw id-direttivi Ewropej jiena nsertajt dawn ħdimt fuq xi 3 minnhom, ġifieri negozjajthom fid-dettall u bejn pajjiżi differenti u dan. Kont innegozjajt pereżempju l-Euro 5 jiena, żmien meta konna għadhem fil-Kunsill tal-Ministri. Irridu ngħidu li l-Ewropa ma tobbligakx, ġifieri l-Ewropa milli tadotta l-istandard il-ġdid tal-Euro 7 qiegħda tobbliga bih dak lill-producers, lill-Volvo, lill-Mercedes, il-BMW, il-Citroen,